Il-Gvern Malti qed joħodha wisq bil-mod u minħabba fih Malta tinsab lura ferm f'dak li hu l-livell meħtieġ mill-Unjoni Ewropea fejn tidħol enerġija rinnovabbli. Il-mira tal-Unjoni Ewropea għal pajjiżi membri kienet li 20% tal-enerġija kollha tal-Ewropa tkun enerġija rinnovabbli jew enerġija nadifa sal-aħħar tal-2020. Eżempji ta' din l-enerġija huma l-enerġija solari mix-xemx u l-enerġija mir-riħ bħal dik li tiġi ġenerata fil-wind farms. Il-medja tal-pajjiżi Ewropej f'dik li hija enerġija nadifa hi ta' 18%. F'Malta tlaħħaq biss ftit anqas minn 8%. Madankollu il-budget ippreżentat mill-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna naqas milli jżid l-istimolu biex il-poplu Malti jinvesti f'enerġija rinnovabbli. Għajr għal ħruġ mill-ġdid ta' skemi li ilhom hemm l-20 ta' snin. Il-Gvern ħabbar li kien se jkun qed joħroġ Green Bonds, madankollu ma elaborax fejn se jkunu qed imorru dawn il-fondi. Edward Cicluna semma li minn dawn il-Green Bonds se jkun qed jinbena impjant li jipproċessa l-iskart organiku biex meta jinbena u jitlesta dan l-impjant li għadu fi stadju ta' pjanar ikun jista' jibda jiġi proċessat l-iskart organiku li jinġabar mill-familji Maltin Wawċin. Dan tħabbar sentejn wara li bdiet l-iskema Sort It Out fejn il-familji ntalbu jisseparaw l-organiku mill-iskart domestiku ieħor. Iżda s'issa dan l-iskart qed jispiċċa fil-miżbla xorta waħda.